Għaddu, di. Ux think out loud. Rajt ma rajt. Aħjar intok ċans joqgħod, għax ma kienx pappagal Spanjol. Mela, bidda u għallum da. Ejja, Mela, ġodiġina. Rajt ma rajtx? Rajt ma rajtx ħanamlu. Rajt ma rajtx Tommy Camilleri. Ekku. Dawru li tridu. Dawru. Fuq it-triq ta' Birkirkara intu sejjer San Ġiljan, hemm salib fuq il-kolonna mhux biex il-lejl u nar. Da salib jekk darba tħares lek inqaqallek kurzita. Għandu storja jrid jirrakkunta iżda jgħidha ma jistax qassiket. Għatwissija tant taqlija li hemm miktuba fuq il-ħajt. Rajt ma rajtx, smajt ma smajtx. Din hija twissija li miktuba fuq il-ħajt. Rajt ma rajtx, smajt ma smajtx. Tara x'tara, tisma' x'tisma'. Lele tajn ċejn maħat. Mela darba kien hemm raġel qed jistrieħ taħt das-salib. Raġel ieħor daħal jiġri ġo l-isqaq li hemm fil-qrib. Dan tatini mar fl-isqaq mifxul għax warah kien ġej qattil. U hekk kif wasal ieħor dl-onkri tħil minn dak li kien jistrieħ u ħimet. Allu hija minna li rajtu tieħel f'dan l-isqaq. Rajt ma rajtx, smajt ma smajtx. Din hija twissija li hemm miktuba fuq il-ħajt. Rajt ma rajtx, smajt ma smajtx. Tara x'tisma' tisma'. Titkellem xejn maħat. Bħala frit fl-isqaq mar jiġri fittex dak l-istaħba hemm. Pistolet nifidlu qalbu ħallih fatira dem. Dak ir-raġel li kanta il-ħil qalbi dejja x'mort tamilt. Kważi indal popru raġel qtilt għal sini twilu qbajt siket. Nax il-pina ħajti jina għax il-sini ma razzant. Rajt ma rajtx, smajt ma smajt. Din hija twissija li hemm miktuba fuq il-ħajt. Rajt ma rajtx, smajt ma smajtx. Tara tisma' x'tisma'. Lele tajn ċejn maħat. Lele tajn ċejn maħat. Lele tajn ċejn maħat. Lele tajn ċejn maħat. Bomba. L-autopilot, ġoddi. Għaw, ġon kien għaddeja u id-dawar. L-ewel għamila tajba. ċemdu l-ritrat. Waħlitlu f'nofsa. Daġdijem. Mela, għanna telefonati issa 22913 401 jew 402. Għaliex ovvjament kif wetkom ħajkon aktar ħin għallob fil-programm tal-lum ħalli jintkom jgħidu li għanda għasittina ċans ta' marajla, deċidejdet ġurnata minnom ħanħalli għaftit kwieta ħalli kun nista'